fil kwistjoni tal-care orders mux bidliet kozmetiċi kienem izda liġi ġdida. għal l-avukat Giuliana Xerri Ferrante waqt il-program pjazza meta kienet għed l-importanza tal-liġi approvata mill-parlament din il-ġemma. Min unit li kien jiddeċidi kollox xu sa minn bat jiffirma l-Ministru, essem proċess xieħ li kummalu malu b'deċizjoni tal-qorti u mux tal-politiku. Se jkunem permess tal-liġi se jimbnaw strutturi diversi, units diversi, fej se jkonna l ktaġ importanti l-investigative unit, l-investigative unit għaj investiga l-kas, ħarraja kem bżonn ta' support services, ħarraja kem bżon li tinħarriċ kerorda, order, jinfatti u għaw li bat jitlop l-qorti biex tinħarriċ u Qabel dak, jew għanki forsi ma dak, jinħareċ anki il-care plan għal-familja. Palissem madwar 290 care order u l-anta liġi l-ġdida il-li dawn juqsu, għax l-anta reforma il-li dawn ikunu prevenuti. L-għol net se jkunem support services, support services unit apposta biex jajnu l-familji. I se tkun l-orti u mux il ministru li jiffirma juħorx il-care order, i għal orti li t-deċidi li bżon li t care order. U this is at the last resort għad liġi jġi semmi anki orders oħra, treatment orders, protection orders, li jem bżon ġi fikir order kun last resort. Se tkun il orti li dittaġidi wara li tisma il-kas kollu. għad pjazz l-avukat ċerri ferrante il il l tiqpa il-familja. Se tinħarġi care plan, u għa biss fil-kas il-li ma jsegux il-care plan, il-family care plan, u għadak il-kas bis un li jittihdu it tfal għax u ma kooperawx, ma dak il-plan. It's not automatic. F'kas li ma jemxux mal-pjan il-magistrat li għati s-sentenza se jkun akkumpanjat minn żewġ professjonisti fil-qasam li kunu segwe sew il-kas. Il-liġi maħsuba li taħti vuċi u drittijiet li tfal fil-wakt li t-speċifika ħjar id-miri tal-foster carers.